Insellmilkom, il-lejla tajba bħala parti mill-kampanja ta' Bernard Grech, kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, qegħdin fuq il-fosos tal-Florjana li huma marbuta mal-festi tal-Indipendenza. Qegħdin hawn biex niddiskutu iż-żgħażagħ fuq quddiem nett, il-mara fis-soċjetà u l-politika u b'ekonomija li taħdem għan-nies. Illum ser inkunu qed niddiskutu iż-żgħażagħ fuq quddiem nett. Imexxi d-diskussjoni Sergio Malija. Merħba, grazzi, nieħu pjaċir qiegħed hawn flimkien ma' Bernard, se nkun qed nitkellmu u niddiskutu flimkien ma' 5 teħbieb tagħna, magħna għandi lil-Leman, għandna lil-Hertjen, għandna wkoll lil-Kylie, lil-Owen u anke Karina, flimkien magħhom se niddiskutu l-aspirazzjonijiet dak li jaħsbu iż-żgħażagħ bħalhom, nieħu pjaċir jiena wkoll li qed jodduni ma' dina l-ġenerazzjoni, m'għandix dubju anke inti Bernard ukoll tieħu pjaċir taqsam magħna l-ħsibijiet, imma ser nisimgħu ħafna. Infatti, waħda mill-iktar affarijiet importanti li l-ġenerazzjoni żagħżugħa titlob hija l-opportunitajiet. Opportunitajiet għal kulħadd, indaqs f'ħafna każijiet u ovvjament flimkien ma' ukoll il-ħabib tagħna hawnhekk ħanitkellmu dwar l-opportunitajiet għaliex inti mill-qasam tal-opportunitajiet nieħdu x-xogħol li jistħoqilna, nieħdu ovvjament il-formazzjoni ta' żagħżugħa tagħna. Fl-opinjoni tiegħek, l-opportunitajiet bħalissa fil-pajjiż u anke madwarna, kif qed tarhom? Ħaġa Sergio, nsellimlek. Ovvjament, naħseb irridu nibdew nifhmu min huwa żagħżugħ biex nifhmu. Żagħżugħ huwa fil-verità mhux biss l-età li ssawar iż-żagħżugħ, però il-ħolma li kull wieħed u waħda minnha għandna biex verament nimxu l qudiem u nagħmlu bidla. U l-opportunitajiet jibdew minn hemmhekk li ngħidu isma' ħanimxu flimkien u ħanagħmlu bidla. U hemmhekk jiġu l-opportunitajiet. Ġewwa Malta l-opportunitajiet mhumiex biss l-opportunità tax-xogħol, però hija l-opportunità li l-edukazzjoni tagħna tina l-għarfien biex inkunu nistgħu naħsbu b'mod kritiku. Dik hija opportunità li naħseb u nixtieq naqsam magħkom u l-opinjoni tagħkom huma żgur ta' sosten għalina żgħażagħ biex naraw kif l-edukazzjoni tagħna se tina l-opportunità li mhux biss nitgħallmu il-kidba biex nitgħallmu bl-amment, però biex naħsmu b'mod kritiku. Dak huwa l-ewwel punt għaliex iż-żagħżugħ mhuwiex li jkollok bejn 16 u 35 sena, mhux li jkollok il-vot ta' 16 sena, però li l-edukazzjoni ċivika li tifhem għalfejn qed tivvota, li tifhem x'inhuma l-valuri u l-moralitajiet tiegħek bħala individwu, dak huma l-opportunitajiet li rridu aħna żgħażagħ li jkollna l-formazzjoni tagħna. Dik hija l-ewwel opportunità. Imbagħad minn hemmhekk naħseb li aħna żgħażagħ għandna ħafna għanijiet li b'dak kollu li nieħdu grazzi għall-edukazzjoni formattiva tagħna nkunu nistgħu nagħmluhom. Noħolqu l-opportunitajiet tagħna stess, però l-ewwel trid tkun l-edukazzjoni li tallimna biex naħsbu b'mod kritiku, dik hija l-ewwel opportunità. Imma iż-żgħażagħ qed jieħdu l-opportunitajiet hawn opportunitajiet? Kemm hawn opportunitajiet naħseb iż-żgħażagħ jridu jkunu b'mod iktar magħrufin fejn huma l-opportunitajiet, però mhux biss magħrufin li jifhmu xi tfisser tkun opportunità. Opportunità ma tfissirx biss li nsib xogħol u ħanagħmel 35 sena, 40 sena fl-istess karriera. L-opportunità tfisser li meta jiftaħ il-bieb inkun diġà lest li nista' nidħol, mhux jiftaħ il-bieb u għad nirrid nibda nipprova nara kif jiena se nibda nġib l-għarfien tiegħi, l-skills tiegħi u dik hija l-isfida li għandna aħna bħala żgħażagħ li ċertu tagħlim li għandna tas-seklu 21 għadnet naħsbuhom biex forsi ġewwa Malta jkollna dak l-avenue ngħidu l-ekonomija diġitali. Ġewwa Malta investiment li sar b'mod personali ftit jew tard. Għaliex ovvjament id-dinja miexa b'mod maġġel. Ix-xogħlijiet tas-sena 2050 għadhom mhumiex krejati. Ix-xogħlijiet li ħajkun hemm fis-sena 2050 għadhom ma jeżistux. Fejn huma l-skills bħalissa iż-żgħażagħ fejn jistgħu jsibuhom dawn l-opportunitajiet? Ma nafx, ma nix narhom jiena. Bħala żagħżugħ imweġġa' għaliex nixtieq inkun naf fejn huma dawn l-opportunitajiet jew jekk le ejja ħanitkellmu ħalli noħolquhom.
Bernard, nixtieq indaħlek hawnhekk għaliex il-mexxejja tal-lum huma dawk li suppost joħolqu l-opportunitajiet għal ħbib tagħna bħal Eman. Kif tara li fis-seklu 21 qed niffurmaw, qed noħolqu dawn l-opportunitajiet? Jiena interessanti li għal Eman laqat mill-ewwel korda li jiena tinteressani ħafna. Propju li l-informazzjoni mhix l-edukazzjoni kollha, ma kemm huwa importanti li aħna naħsbu b'mod kritiku, kemm huwa importanti li napplikaw dak li nafu allura fil-ħiliet u fil-bżonnijiet li jkollna. Naħseb sfortunatament is-sistema edukattiva tagħna għadha mhix qiegħda tisfrutta u timbotta l-qudiem dan il-ħsieb. U jiena rrid illi dan jkun parti minn bidla radikali fil-qasam tal-edukazzjoni f'pajjiżna. Irrid nara edukazzjoni iktar holistika. Irrid nara edukazzjoni li mhix ibbażata biss fuq il-suġġetti klassiċi, il-Malti, l-Ingliż, il-matematika, il-lingwi, il-fiżika, li huma importanti. Imma mbagħad irid nara wkoll li nifhmu kemm hija importanti l-mużika, kemm hija importanti l-qari ta' kodba differenti, mhux biss ta' informazzjoni manka ta' letteratura, ma mhux biex nistudjaw il-letteratura biss manka biex sempliċement inwessaw l-orizzonti tagħna. Il-pittura, l-estetika, li aħna nifhmu anka wkoll kemm huwa neċessarju anke jkollna għarfien aħjar pereżempju tal-użu anka manwali, mhux biss akademiku teoretiku. Jiena rrid nara l-bniedem aktar sħiħ. Forsi għax insertajt jien bniedem li għalkemm ġej mill-qasam legali jien bniedem tekniku ħafna jiena li nagħmel l-affarijiet u nikkrea l-affarijiet u allura anke f'dan is-sens kemm importanti l-kreattività li iż-żgħażagħ iż-żgħar tagħna ikunu monijin biha, però sfortunatament is-sistema edukattiva staġnata illi għandna tneżża liż-żagħżugħ mill-kreattività toħonqu u tiċċeni li jaħbis f'ambjent sterili biex hu jasal minn point A għal point B kollu ċ-ċertifikat ikun jista' jitla' staffa wara staffa. Iċ-ċertifikati huma importanti, però ma naħsibx li huma l-unika mezz kif nistgħu narfu il-ħiliet, l-erf, il-kapaċitajiet u l-formazzjoni u maturità taż-żgħażagħ tagħna. L-opportunitajiet li semmejt inti naħseb illi veru ta' snin 2050-2040 għadhom ma jeżistux, imma rridu nitalmu, rridu nisimgħu, rridu narfu. L-innovazzjoni trid iġġibna hawnhekk, però biex narba mistoqsija li qed inti Sergio. Il-politiku għandu r-responsabilità, il-politiku qiegħed hemmhekk biex huwa jimbotta l-qudiem, il-politiku qiegħed hemmhekk biex joħloq l-ambjent u l-ispazju. Però intom tridu tieħdu din is-sitwazzjoni f'idejkom. Intom iż-żgħażagħ bl-enerġija, tafu x'inhuma challenges, tafu x'inhuma limiti, imbuttaw dawn il-limiti. Ifqgħu is-saqaf, uħorġu barra mis-saqaf. Jekk mhux għalikom għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin warajkom. Għalhekk irridu niddialogaw, għalhekk qegħdin nitkellmu madwar ċirku llum, għalhekk irridu nkomplu niddialogaw fil-futur. Però niddialogaw, nisimgħu lil xulxin, nagħtu feedback lil xulxin, nitalmu minn xulxin. Importanti li nifhmu lil xulxin għaliex dak li qed tesperjenzaw intom jiena mhux qed nesperjenzah. U allura bl-esperjenza tagħkom, bil-feedback tagħkom, bl-idejat tagħkom, bl-ideali tagħkom, nistgħu noħolqu sistema edukattiva aħjar għaliex il-politiku tal-lum mhux bil-fors ikun qed jarhom, imma l-politiku tal-lum għandu l-obbligu illi jħalli l-ilma ibaqbaq ġol borma jitla l-fuq biex l-arja toħroġ u tagħti n-nifs. Din hija l-lodda, din hija l-obbligu, din huwa d-dmir li għandu politiku, mhux li waħdu jaħseb li għandu s-soluzzjonijiet, illi ma flimkien ma' setturi, flimkien ma' żgħażagħ ta' etajiet differenti, flimkien ukoll ma' esperti li jifhmu fil-qasam, allura jagħti l-possibilità li d-diskussjoni twassal għal dak li qed tgħid int għal opportunitajiet ġodda li llum għadna naqqas biss noħolmuhom. Dottor, bla dubju ta' xejn, qed nitkellmu fuq l-opportunitajiet mhux biss tal-lum, imma rridu noħolqu l-opportunitajiet ta' da pjetada. Għandna realtajiet li qed ngħixuhom illum stess, ma nistgħux ma nsemmux il-pandemija. Il-pandemija li bidlitilna wkoll il-ħajja tagħna, mhux biss għandna nitkellmu dwar, għandna nkunu lesti u nkomplu naħdmu biex nagħmlu l-affarijiet aħjar għaċ-ċittadini tagħna. Magħna ħabiba tagħna hawnhekk Karina hija healthcare
worker, persuna taħdem fil-qasam tas-saħħa. Bla dubju ta' xejn, ħansaqsik mill-ewwel, għaliex kif affettwat lilna kulħadd għandu l-esperjenza tiegħu. Ma anka inti żagħżugħa taħdem fil-qasam tas-saħħa, tagħti is-servizz tiegħek, kif laqtitek? Tibża minnu dan il-COVID iż-żgħażagħ qed jibżgħu minnu jew le? Mela, l-ewwel għandi pjaċir li qiegħda hawnhekk. Ma naħseb kulħadd qed jibża at this point mill-COVID, imma qisna qed niġu iktar rilassati u mhux li qed tkun ta' ideali at this point. Mhix qed tkun daqshekk inkwetanti daqskemm kienet qabel, in-nies qed narawhom iktar qed joħorġu qed joqogħdu attenti mhux biex ngħid kollox, imma still ma nħossniex komda li n-nies qed ikunu ukoll rilassati. Saqsejtni kif affettwatni il-COVID. Jiena kif spjegajt sew inti naħdem fil-qasam tas-saħħa u jiena naħdem nurse, għadni kemm gradwajt is-sena l-oħra, ġifieri inni sena li nibdan ix-xogħol. Musa ngħid, musa nikdeb, inna okej, x-xogħol hemmhekk. Mill-ewwel tħall tal-liebes. Ekku, mill-ewwel tħall tal-liebes, minn Marzu speċjalment ix-xogħol baqa' ġej u ma waqafx minn nista' ngħid. Xi kultant jiddispeċini l-mod kif niġu trattati bħala healthcare workers, nixtieq li ikonna iktar ta' nista' ngħid rispett, valur, imma kif qegħdin is-sitwazzjoni bħalissa nixtieq li jkollna iktar attenzjoni bħala frontliners fl-aħħar mill-aħħar. Mhux qed ikollkom kooperazzjoni pereżempju, anke mhux bil-fors minn dawk li jmexxu l-istituzzjonijiet mediċi tagħna, imma anke minn nies li tagħmilha magħhom kuljum, li tiltaqa' magħhom, jiġifieri taħseb li l-biża' qed wassal għal dan jew mhux konfront imma fil-verità il-biża' tan-nies, allura nies bħalek iż-żagħżugħa li ovvjament għad għandek l-entużjażmu kollu għadek tibda f'din il-karriera u nawguralek ħafna snin. X'qed tissuġġerixxi? Sewa qed tgħid, qed nintaqa' ovvjament ħafna nies, kulħadd bl-esperjenza tiegħu, kulħadd differenti. Jiena kif qed inti għadni nibda, nipprova nispjega u nfiem lil dak li jkun nigwidah anka sempliċiment prekawzjonijiet, minħabba l-COVID, reassurance, dak li jkun. Jiena naħdem fis-saħħa mentali, ġifieri bħalissa tista' timmaġina. Qasam importantissimu. Imma rridu nagħtu attenzjoni partikolari. Ekku, apparti li rridu nagħtu din l-attenzjoni, rridu nispjegaw il-pazjenti mhux biss bħala prekawzjonijiet għalihom, imma għal dawk għal ta' madwar u għalina wkoll. Aħna nagħlmuhom kif iżommu din is-saħħa tagħhom u nistgħu it-tagħlim li nagħtuhom jista' jiġi trasferit ukoll għal ġenerazzjonijiet jew iktar ta' qabilhom jew ta' wara. Infatti, Eman tkellem ħafna dwar l-opportunitajiet. Miegħek nixtieqek taqsam magħna l-esperjenza tiegħek ta' tranzizzjoni bejn meta kont studenta issa fil-qasam tax-xogħol. Xi għaddi żagħżugħ din tranzizzjoni kienet faċli qed tinna li ovvjament tħalt fin-nar għaliex dinha hija esperjenza ibsa ħafna għall-qasam tagħkom u nirringrazzjak kemm lilek u anke lil dawk kollha li jaħdmu f'dan il-qasam importanti. Imma kif kienet meta tara l-opportunità li kellek mill-bank tal-iskola għalissa fuq il-post tax-xogħol? Mela, hija esperjenza unika ovvjament li nikkonsidra li l-nifsi lucky li ma mbaċċ żmien daqshekk diffiċli li l-ħadd gradwajt. U minn hawn insellem iż-żgħażagħ li għaddejjin bħalissa bl-istudji tagħhom ngħidilhom kuraġġ u ma taqtgħux qalbkom. Bħalissa wkoll biex nsemmi qed nagħmel online course li ma kienx faċli waqt li qed taħdem u qed nistudja. Għadek qed tistudja? Għadni qed nistudja iva l-università stess. Min jaf kemm hemm bħalek qed jistudjaw ukoll bħalissa u salmulhom ukoll? Ekku. Imma bażikament daku. Permettili xtaqt. Ħaġa ningrazzjak. Ningrazzjak bħala waħda mill-frontliners, qed tagħmlu u għamiltu xogħol siwi, għamiltu ħafna sagrifiċċji għalina biex tieħdu ħsiebna, biex tindukrawna, tikkurawna
u naħseb illi irridu napprezzaw ħafna iktar lilkom fix-xogħol tagħkom mhux biss in-nurses imma kull min kien frontliner semmejna anka f'ċirkustanzi differenti kelli l-opportunità nsemmi anka pereżempju min jiġbor l-iskart minn suq tal-linja. Dawn kollha spiżjara, tobba, dawn kollha huma frontliners. U kollha ma kellhomx għażla bħalma kien hemm min għamel l-għażla jew kellu bil-forsi għamel l-għażla li jingħalaq fil-protezzjoni ta' ġewwa daru ma kellu jibqa' joħroġ għax-xogħol, inkluż li jagħmel sagrifiċċji ma jibqax jgħix mal-familja jmur jgħix għal rasu. U allura f'dan l-aspett naħseb li għandna bżonn anke jkollna kuxjenza daqsxejn aħjar f'dal-pajjiż u nerġgħu nipprioritizzaw u nifhmu wkoll illi hemm ċertu xogħlijiet li huma indispensabbli. Naħseb qabel ma kellna l-COVID dejjem konna nħobbuhom in-nurses, però ma konniex nagħtuhom l-importanza meħtieġa, ma konniex nifhmu kemm verament huma neċessarji fis-soċjetà tagħna, mhux biss in-nurses imma qed nitkellem miegħek u allura qed nirreferi għal healthcare workers kollha. Imma il-COVID ġabidna wiċċ in wiċċ ma' din ir-realtà. Kemm huwa importanti li napprezzaw ix-xogħol tagħkom. Jien dejjem insemmi wkoll l-għalliema, imma rrid insemmi wkoll il-numru ta' professjonisti, ma mhux professjonisti biss, anke nies li għandhom snajja li jaħdmu bidejhom li jagħmlu xogħlijiet oħrajn importanti. Dawn huma kollha importanti fis-soċjetà. U rridu nifhmu wkoll li meta tkellimna fuq l-edukazzjoni, irridu naraw anke l-investiment li ġieli kellna f'dal-pajjiż. L-università hija importanti, però mhijiex kollox. Għandek is-sixth form, għandek l-MCAS, għandek l-ITS, għandek dawn it-tip ta' istituzzjoni edukattivi differenti li taw l-opportunità l żgħażagħ differenti biex javvanzaw ferja soqsma differenti. Imma rridu noħolqu aktar. Jiena nemmen li għandna bżonn ukoll nerġgħu nagħtu importanza lil min irid jikkrea, lil min irid joħloq, lil min irid juża jdejh. Tajjeb ħalli huwa jkun jista' wkoll javvanza. Imma anke dawk li ma jridux bil-fors jitlu f'livell terzjarju tal-edukazzjoni li żgħażagħ tagħna li jmorru fuq il-post tax-xogħol. Anke huma għandhom dritt li jkollhom opportunitajiet u jkollhom ukoll għajnuna biex ikomplu jtejbu l-skills tagħhom, biex ikomplu jtejbu il-ħiliet tagħhom għaliex biex verament soċjetà versatili fejn l-opportunitajiet kif semmejt inti mhumiex għal 20 sena għal 30 sena ma jinbidlu kontinwament. Allura inti tkun dejjem liebes dak il-backpack ta' ħiliet illi meta inti għandek bżonn wara sena, wara 30, wara 5, wara 10 tbiddel l-impjeg tiegħek, inti tkun tista' tavvanza, tkun tista' timxi, tkun tista' tkun flessibbli. Kemm huwa importanti l-ħila ħalli l-bniedem ħalli żagħżugħ jkun jista' jkollu din il-flessibilità. Imma rrid nerġa' nirringrazzjak Karina fisem kull min għamel sakrifiċċji kbar f'dal-pajjiż għandi f'moħħi wkoll il-pulizija, lis-soldati, lill-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili, tat-tifi tan-nar. Dawn huma nies indispensabbli li jagħmlu xogħol siewi. Inti semmejt is-saħħa mentali. Din hija setturi li niskartaw li ma tantx nagħtu każ, ma tantx nagħtu importanza. Però l-COVID ġabitna nirrealizzaw li s-saħħa mentali hija importanti ħafna wkoll. Ma jistax ikollok saħħa sħiħa fiżika jekk ma jkollokx ukoll is-saħħa mentali. Ma irrid ngħidilkom bħala żgħażagħ, intom il-futur imma intom ukoll il-preżent. Bidlu, kissru, imbuttaw l-orizzonti, imbuttaw iċ-challenges għaliex intom tistgħu tagħmlu affarijiet kbar. Bernard, żgur mhux forsi iż-żgħażagħ ma jippreokkupawx ruhom dwar ix-xogħol jew inkella dwar l-edukazzjoni għandhom l-iżvog tagħhom, l-iżvog li jagħmluh f'diversi affarijiet, imma bla dubju ta' xejn naħseb kelma importanti għal attiviżmu. L-attiviżmu fis-soċjetà tagħna, l-attiviżmu f'ħafna affarijiet kemm qasam sportiv, kemm fil-politika, kemm fil-qasam ambjentali. Ma Hertien huwa wieħed ukoll fil-ħajja tiegħu diġà għadu żagħżugħ fl-età żagħżugħa li huwa attivist ukoll fl-iżvogi tiegħu fil-qasam mhux biss jistudja, mhux biss jagħmel affarijiet oħra, imma dwar dan nixtieq insaqsik Hertien. Kemm huwa importanti li żgħażagħ tal-età tiegħek, kemm nixtieq għandi l-età tiegħek ħalli narġa' nibda u Għandek l-età tiegħu, m'għandek naqra mhux ħażin iktar ukoll. Jien għandi ħafna iktar. Ekku. Imma l-importanza tal-attiviżmu, mhux l-attiviżmu biss fl-għaqdiet tar-raħal jew inkella fil-politika, imma b'mod ġenerali.
Grazzi. L-ewwel net jien nixtieq nisprimi kemm naqbel ħafna ma' dak li qal Eman. Għaliex naħseb biex żagħżugħ ikun attiv fis-soċjetà, naħseb l-ewwel net irid ikun determinat minnu nnifsu. Naħseb dak l-ewwel pass. Però nixtieq ukoll ngħid kemm x'responsabilità għandha l-ġenerazzjoni ta' qabilna biex lilna tħeġġiġna u tippreparana biex inkunu iktar attivi. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar xi darba jew oħra aħna nkunu l-ġenerazzjoni li l-pajjiż u s-soċjetà ħammexxuha. Għalhekk naħseb ir-responsabilità hija kbira. Min-naħa tiegħi jekk forsi nista' nitkellem forsi x'problemi jsibu u jaffaċċjaw ruħhom żgħażagħ ta' daqsi. Naħseb jiena waħda mill-iktar affarijiet li niddejjaq nisma' bħala żagħżugħ hija li meta xi ħadd naqri kbar minni jgħid li il-ġenerazzjoni tissa, jiġifieri ż-żgħażagħ tissa, forsi mhumiex daqshekk maturi jew forsi għadhom mhux lesti biex jibdew jieħdu opportunitajiet li ħaqhom u diġà ħaqhom jieħdu. U ta' dan jien nixtieq ngħid li fil-verità jekk ma nkunux aħna li insemmu leħinna u niġġieldu għal problemi li naffaċċjaw ruhom fil-ħajja ta' kuljum, fil-verità ħadd ma jista' jagħmilha. Għaliex ovvjament in-nies li huma at the forefront li jmexxu l-pajjiż mhumiex qed jgħaddu mill-problemi li aħna ngħaddu minnhom on a daily basis. Għaliex ovvjament jekk nistgħu naħdu eżempju, forsi missier u raġel tal-familja mhux ħajgħaddi mill-istess problemi li jgħaddi minnhom student. Għalkemm ovvjament ikun hemm problemi simili, però forsi dawk il-problemi li fajnejn is-soċjetà narawhom li huma iżgħar. Jien naf eżempju problema bħal kif żagħżugħ ħajimmaneġġja l-budget tiegħu fl-istipendju. Nemmen li irid ikun iż-żagħżugħ stess li dawk l-affarijiet jitkellimhom u mhux jitkellimhom biss, għax nemmen li l-attiviżmu żagħżugħ iktar sar buzzword. Għaliex nisimgħu ħafna, però ma nemmenx li qed isir biżejjed xogħol biex l-attiviżmu inħeġġuh. Allura jien dik nixtieq, minn tiegħi nixtieq li l-attiviżmu żagħżugħ naħdmu biex ikun hemm żgħażagħ. U jien ċert li diġà hemm żgħażagħ determinati biex jingagejaw ikunu iktar hands-on fis-soċjetà. Naħseb kieku kelli ngħid xi ħaġa ngħid illi apparti miż-żgħażagħ insaqsuhom għall-opinjoni tagħhom. Nemmen li ż-żgħażagħ diġà huma determinati biżżejjed biex fil-ħajja ta' kuljum jagħtu l-kontribut tagħhom. Din interessanti ħafna, naqbel wis ma dak li qed tgħid inti għaliex l-attiviżmu mhux biss li inti mort għamilt affarijiet ambjentali, ħeġġixtu, imma jrid ikollok ukoll il-politiċi, in-nies fit-tmexxija li jemmnu fiż-żgħażagħ u jtuhom għax le Bernard. Inti bħala politiku, bħala aspirant għal din għall-kariga importanti. Mhux biss li temmen għax nemmen li temmen fiż-żgħażagħ, imma lest li iż-żgħażagħ ittihom biex imexxu għaliex fl-aħħar mill-aħħar kif qed jgħid Hertien huma lesti għandhom l-aċċ imma jridu min itielhom l-opportunità. Inti ħanħeġġek ħanimbuttak biex inti tibda tmexxi uffiċċju, biex tibda tmexxi toħroġ għal kunsill lokali, biex toħroġ għal xi elezzjoni ġenerali. Il-veduti tiegħek. Ħaġa Hertien nixtieq ngħidlek u nixtieq ngħid lilkom ilkoll anke min forsi qed isegwina din id-diskussjoni. L-ewwel ħaġa, talmu mill-iżbalji tagħna. Talmu mill-iżbalji tal-ġenerazzjonijiet tagħna u tal-ġenerazzjonijiet ta' qabilna biex il-ġenerazzjonijiet tagħkom ma jirrepetux l-istess żbalji. Però llum aħna għandna l-obbligu illi inti qed li nisimgħukom bla dubju. Iffittawna, dejquna, għajtu f'wiċċna biex aħna nkunu nistgħu anke llum nippruvaw intejbu l-opportunitajiet tagħkom u s-sitwazzjonijiet tagħkom. Il-politiku għandu obbligu li jiftaħ, għandu obbligu li jagħti l-ispazju. Il-politiku għandu obbligu li jħeġġeġ, però l-politiku irid jemmen u jrid jemmen li verament iż-żagħżugħ huwa kapaċi. Jiena kont żagħżugħ. Jiena niftakarni ta' 16-il sena niddiskuti diversi issues inkluż politika fuq ix-xandir nazzjonali. Jien nitkellmu aktar minn 30 sena ilu. Ġifieri anke ta' 16-il sena kelli dan in-nar ġo fija u dan in-nar jidher li ma ntefiex wara ħafna snin.
U tista' wkoll wasalt illum illi qiegħed inpoġġi nnifsi għas-servizz ta' dan il-pajjiż għaliex nemmen u għadni nemmen illi hemm xi ħaġa ġo fija u dik xi ħaġa ġo fija rid nużaha. U allura jekk intkom tħossu dan in-nar kebsuh, intkom tridu tkebsuh, aħna nistgħu nrewħu biex dak in-nar jikber, imma intkom tridu tipproteġuh, intkom tridu tħossuh, intkom tridu tmexxuh, l-impenn tagħkom, id-determinazzjoni tagħkom tista' twassalkom biex intkom timxu l-qudiem. Il-politiku, l-adulti, in-nies f'kull settur fil-pajjiż jista' jtikom l-opportunità, imma intkom tridu taħtfuha l-opportunità, intkom tridu tagħmluha tagħkom, intkom tridu temnu fikom infuskom illi kapaċi taslu. Jiena minn 16 sena sal-lum b'xi mod wasalt u għat forsi għat nittama li għat iktar ukoll nikkontribwixxu nagħmel ġid. Imma ħadd ma ġiew għalli fuq platt ħu din l-opportunità ħtafta, l-opportunità ħatta. U intom iż-żgħażagħ għandkom l-enerġija biex tagħmlu dan. Emnu fikom infuskom għax ġo kull wieħed minnkom hemm ħiliet li anke intkom jista' jkun li għadkom laqqas biss skoprejtu. Jiena nixtieq li kull wieħed minnkom, kull wieħed minna insiru l-aħjar verżjoni tagħna nfusna u dan jista' jsir biss billi nemnu fil-kapaċitajiet tagħna. Bernard, dal-waqt qabba li żewġ teħbib oħra magħna li jixtiequ insaqsihom ukoll il-veduti tagħhom, imma waħda mill-challenges li għandna anka għal mhux biss għaż-żgħażagħ imma għas-soċjetà hija l-kwistjoni tal-insularità tal-pajjiż u għandna l-ħabib tagħna Owen li bħal Eman huwa Awċi. Il-bżonnijiet tal-Awċin huma bħal tal-Maltin, imma ovvjament il-mod ta' gżira iżolata wkoll mill-mainland minn Malta, ovvjament hija ta' preokkupazzjoni u nkella toħloq xi ftit ta' inċertezzi anke għal studenti jew għal żgħażagħ Awċin. Niftakar il-fatt li kulħadd iwiegħed ix-xogħol għall-Awċin ġo Għawdex. Ovvjament Owen huwa student u ovvjament jgħaddi minn dan kollu. Ma' żmien dejjem smajnihom dawn l-affarijiet. Għadhom l-istess. Grazzi tal-lejla ta' din l-opportunità. Kif qatt tajjeb inti, Għawdex huwa għandna double insulation fejn hemm ħafna studenti Awċin fejn imorru jistudjaw Malta ta' 18-il sena, fejn bil-forsi jkollhom imorru jabbandonaw il-familja tagħhom fejn iridu jmorru jistudjaw Malta. Kif qatt inti wkoll. Imbagħad ġifieri ta' wara 3 snin, 4 snin x'in jiggradwaw, ħafna minnhom ikollhom isibu bil-fors xogħol ġewwa Malta fejn qegħdin ħafna miż-żgħażagħ qegħdin jitilqu minn Għawdex fejn il-popolazzjoni ta' Għawdex qiegħda dejjem tkun tikber u qiegħda tixjieħ fil-verità. Fejn dik hija problema naħseb waħda mill-iktar problemi fejn ħafna żgħażagħ fejn u mbagħad ikunu ikbar dejjem qegħdin jitilqu minn Għawdex u ħafna drabi Għawdex ħajjiġi 20-30 sena oħra ħajkompli jkun gżira ta' xjuħa fil-verità fejn aħna ovvjament Għawdex ma rriduhx hekk. Għawdex irriduh li jkun hemm dejjem aktar żgħażagħ fejn l-opportunità tax-xogħol tkun dejjem akbar fejn student żagħżugħ jaspira li jkun jaħdem ġewwa Għawdex il-gżira tiegħu fejn hu trabba u sa kemm kellu 18-il sena. Titkellem dwar Għawdex dal-waqt, imma nixtieq indaħħal il-Kajli wkoll għaliex Kajli hija studenta u magħha nixtieq naqsam għax semma Owen il-fatt li studenti Awċin li jridu jiġu Malti, manka l-istudenti Maltin għandhom l-isfidi tagħhom, għandhom il-kodba li taqluhom, ovvjament importanti. Kajli, l-esperjenza tiegħek naf li qiegħda wkoll fl-ewwel sena fil-post sekondarja, ovvjament tara bħala opportunità, sfida, x'inhuma l-isfidi? Huma l-isfidi tal-lum huma l-istess li għaddejna jiena u Bernard ftit ikbar minnkom, kif huma l-isfidi tagħkom illum? Grazzi. Jiena
fl-opinjoni tiegħi naħseb li l-isfidi tal-lum il-ġurnata ta' din il-ġenerazzjoni huma ferm inqas minn dak iż-żmien. Għaliex naħseb jiena li llum il-ġurnata għandna aktar fejn niftħu l-istudji tagħna u bħal pereżempju il-Junior College u l-Università huma ħafna aktar differenti kif kienu dak iż-żmien. Dak iż-żmien naħseb li l-istudent ma kienx jaf eżatt fejn hu postu. Ikonna 7-8 korsijiet fejn għażlu, l-huma kommijiet ta' korsijiet fejn Mhux biss pereżempju l-Junior College u l-Università hemm l-ITS, MCAST u għandna aktar naħseb jien opportunitajiet fejn jekk pereżempju jiena studenta li ma rnexxilix ngħaddi mill-low levels, għandi xorta fejn immur. U m'hemmx fejn qata' qalbi kif bejna nsemmu qabel, għandna aktar opportunitajiet fejn nistgħu niftħu kif semmejt qabel. Intu wkoll għaliex tajjeb li ngħiduha bniedma li tieħu sem anke fis-sports mhux tal-massa ngħidulu aħna bħal pereżempju nsemmu l-futbol. Interessanti Kylie għandha l-qalba il-Powerbows għalkemm mhijiex għadek ma ssuqx minħabba li hija taħt 18-il sena ma għandha din l-imħabba. Nixtieqek tgħaddi messaġġ ukoll lil min qed jismana il dawk li huma attivi fl-isport, għaliex naħseb l-isport huwa ħaġa li għandi jagħmilha kulħadd dik il-biċċa tax-xogħol. Eżatt, kif bdejt tajjeb inti nemmen li l-isport mhux bi sport huwa hobbies li huma importanti għaliex mhux aħna l-ħajja tal-istudent mhux tal-istudent biss, anke adulti m'hemm bżonn tkun biss xogħol u ħidma f'kull qasam differenti, nemmen li hemm bżonn li jkun hemm ħin fejn inti tieħu gost tagħmel dak li qatt ma ħsibt li se pereżempju jiena qatt ma ħsibt li ħaninvolvi ruħi dawn l-affarijiet. Konnejt fejn hu posti fis-soċjetà x'inhu tajjeb li nagħmel biex nieħu gost għall-ħin tiegħi. Bernard, interessantissima. Interessanti, nixtieqek twieġeb l-aħħar għal ovvjament il-ħtiġijiet tal-awċin imma anke tindirizza lil min qed jistudja, lil min qed jaspira li jkun il-futur ta' pajjiż. Jiena qabel xejn nixtieq nirringrazzjakom. L-għena tiegħi li nkun ma' tfajliet ma' ġuventur, l-età tagħkom miżgħar ikbar. U llum tallimt, bħalma nistgħu nitalmu dejjem minn xulxin, tallimt illi iż-żgħażagħ tal-lum u ż-żgħażagħ tal-bieraħ u ż-żgħażagħ ta' għada fir-realtà għandhom l-istess aspirazzjonijiet, l-istess ħolm, l-istess inċertezzi, l-istess biżgħat. L-istess kif kelli jien meta kont żagħżugħ fl-età, illum nittama li għadni żagħżugħ fl-ispirtu. Imma dawn huma challenges ta' kull età, ta' kull żmien, jitraxxendu żmien. Jinbidlu forsi ċ-ċirkustanzi, jinbidlu l-atturi, jinbidlu forsi l-opportunitajiet xi ftit. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-ħolm u x-xewqat tagħna jibqa' dejjem l-istess li aħna nkunu aħjar, li aħna naspiraw li nimxu l-qudiem f'kull settur illi għandna. Partikolarment inti nitkellmu dwar l-awċin, ġifieri Owen. Jiena meta kont l-università kont nara sħabi awċin jiġu għall-università filgħodu, jiġu kmieni. Qatt ma fimt kif jirnexxilhom jelbu dawk l-ostakoli. Kolin kon neqret għaliex kont niġi minn Birżebbuġa sal-università. Mbagħad nirrealizza illi jien tlaqt fit-8 biex wasalt tal-lecture ta' diża huma telqu fis-6 jekk mhux qabel biex waslu għall-istess lecture u f'daqqa waħda nirrealizza li jien qed neqret għal xejn għax hawn min qed ibati ħafna iktar minni. Però kull challenge, kull sfida fil-waqt li għandna obbligu illi kif qed inti anke jinħolu aktar xogħol fawdex, fil-waqt li għandna obbligu li nippruvaw naqsulkom l-isfidi, ħarsu lejn l-isfidi bħala mod kif intkom issiru aħjar, bħan-nar fil-forġa, bħan-nar illi meta imiss il-metall, il-metall iġibu azzar, iġibu iktar b'saħħtu. L-isfida dak li tagħmel lill-bniedem, id-diffikultà, l-inċertezza, id-dubju, il-biża' dak li jagħmel il-bniedem, dawn mhumiex affarijiet negattivi, narawhom koroħ imma fir-realtà huma l-mod ta' kif aħna nimxu l-qudiem, ta' kif nissaħħu, ta' kif insiru aħjar. U allura nirringrazzjakom li ġejtu llum, però tiqfux irrid narakom tinfiltraw. Iva, l-kelma tinfiltraw bħal fil-gwerra taslu kullum kien. Irridkom titlu f'kull post, f'kull istituzzjoni, f'partiti politiċi, mhux biss fil-Partit Nazzjonalista jekk tixtiequ, imma irridkom
irrid li żgħażagħ bħalkom, ħeġġu lil sħabkom, ħeġġu lil żgħażagħ biex verament ikun jistgħu jerġgħu jirreġeneraw lil kull istituzzjoni f'dal-pajjiż, lil kull partit politiku, lil kull kumitat sezzjonali jekk nitkellmu f'partit, organi aktar importanti jew aktar għolja fil-partit, fl-aħħar mill-aħħar kollha huma organi importanti, ma rridkomx limitati biss fl-aspett taż-żgħażagħ. Irid nara iktar żgħażagħ kif semmejt inti Sergio qabel milli anka joħorġu għall-politika forsi jikkontestaw elezzjonijiet, imma mhux biss. Il-politika ma ssirx biss billi tikkontesta l-elezzjoni, issir billi tiddiskuti, billi tiġi madwar mejda, billi tagħti l-opinjoni, billi taqmnaq dik il-kaxxa flimkien inkissruha u mhux iktar we think outside of the box, but we think without the box. Irridu verament lil dan il-pajjiż intuh tama ġdida u tama tiġi mill-ħiliet tagħkom, mill-aspirazzjonijiet tagħkom, mix-xewqat tagħkom, mill-konvinzjonijiet tagħkom, mill-ħila tagħkom li jintkom temnu iva li mhux biss intom issiru persuni aħjar u allura anke deputata adulti aħjar imma li intkom li ġorru l dan il-pajjiż fuq spallejkom u tagħmluh lil Malta u għawdex tagħna pajjiżi aħjar biex intom u l-ġenerazzjonijiet ta' warajkom ikun jistgħu verament ikollhom aspirazzjonijiet, ikollhom futur aħjar, ikollhom ukoll preżent aħjar. Ningrazzjakom minn qalbi. Karina, Owen, Kylie, Hertien u Eman u anke inti Bernard, grazzi. Grazzi tal-li kontu magħna, nintaqgħu għada fl-istess ħin, insellmilkom.